L-attività tal-Partit Laburista tal-Ħadd filgħodu bħala parti mill-konferenza bit-tema Inġeddu Malta Flimkien iddiskutiet is-settur tas-Saħħa. Il-pandemija tal-COVID-19 u l-effetti tagħha iddominaw id-diskussjoni, imma l-intervent tad-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearne wera kif il-Gvern Malti ma waqaf qatt jaħseb u jinvesti fil-kura ta' martieħor u fiżjed servizzi għall-pazjenti Maltin u Għawċin. F'kollegament virtwali minħabba li jinsab imsiefer għall-konferenza, Chris Fearne ħabbar kif hemm pjanijiet li l-Ispiżeriji li jiftħu L-Ħadd filgħodu jiftħu wkoll wara nofsinhar. Bħalissa di diskussjonijiet avvanzati ħafna mal-stakeholders konċernati biex l-Ispiżeriji nhar ta' Ħadd mhux biss jibqgħu jiftħu fin-nofsinhar ta' filgħodu, imma anke l-Ispiżeriji bir-roster jibdu jiftħu nhar ta' Ħadd wara nofsinhar ukoll biex bekk il-poplu Malti u Għawċi ikun moqdi mill-Ispiżeriji fil-komunità mhux biss matul il-ġimgħa u l-Ħadd filgħodu imma l-ġimgħa kollha inkluż il-Ħadd wara nofsinhar. U ħabbar ukoll kif bħalissa dija ħidma fuq servizz ġdid imsejjaħ Crisis Intervention, immirat biex isalva il-ħajjiet. F'każijiet fejn ikun hemm speċjalment problemi li jistgħu waslu għal suwiċidju jekk ma tuħux azzjoni immedjata, jkollna tim apposta li jkun jista' jmur fuq il-post fid-djar tal-pazjenti li jkunu għaddejjin minn problemi ta' saħħa mentali akuta u jagħtu s-servizz b'mod immedjat. Dan huwa servizz li qegħdin naħdmu fuqu fil-ġimgħat li ġejjin inkunu nistgħu nħabbruh. Chris Fearne tkellem ukoll dwar l-investiment fl-aktar teknoloġiji avvanzati. Semma dak li kien proġett pilota ta' screening fost tfal bid-dijabete. Dawk it-tfal kollha ta' taħt is-16 sena bid-dijabete ħajibqa' jkollhom is-servizz tal-glucose monitor u fil-xhur li ġejjin ħanħabbru kif ħanestenduh anke għal snin akbar minn 16 sena, kif ukoll teknoloġiji oħrajn li issa ħnibdew nagħmlu xi ħaġa simili għal kundizzjonijiet tal-mart tal-qalb. Il-Ministru tas-Saħħa qal li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jiddaħħlu mediċini ġodda fuq il-formularju tal-Gvern, fosthom għal kundizzjonijiet tal-fibromyalgia, osteoporosis, għas-saħħa mentali, għall-mart tal-ġilda u għas-servizz tal-IVF. Intant fl-attività tal-Ħadd filgħodu tkellmu diversi esperti u ħaddiema fis-settur tas-saħħa, fosthom kirurgi u infermiera illi semmaw leħinhom dwar dak li jemmnu li huwa tajjeb u dak li jista' jsir biex is-servizz ikun aħjar. Il-Professur Stephen Montfort li jispeċjalizza fil-mart respiratorju faħħar l-avvanzi li saru fil-qasam tas-saħħa u semma fost oħrajn kif sal-Ħadd filgħodu stess kellmu pazjent bis-cystic fibrosis u qallu li l-mediċina ġdida li daħħal il-Gvern aktar kmieni din is-sena bidlitlu ħajtu.